Anka il-laboristi ġenwini u koll kienu mdejjin. Għasab wara aħna. Firri dik il-kam kienu żmien li disgrazzjatament l-inkwiet li kien hemm dak iż-żmien, mhux feżat bħal tlum, ġej l-inkwiet arġa' dal-aħħar snin. Firri kull meta jkunu hemm huma ħadd ma jseqgħod bi kwiet u seqqala minn seqqala minn hemm. Fil-fatt aħna parlament fl-għaxija kon ngħidu għadha biex jeħroġ minn tof. Din hija silta minn dak li se jixxandar il-lejla waqt il-programm Profili, hekk kif il-mistieden ta' din il-ġimgħa se jkun l-eks Ministru Lawrence Gatt. Il-Perit Gatt mistenni jitkellem fuq il-kriżi politika ta' snin 70 u 80 u se jħares lura wkoll lejn il-ħidma tiegħu bħala Ministru. Lawrence Gatt jirrakkonta fost l-oħrajn x'relazzjoni kellu mal-Perit Dominku Mintoff u kif Mintoff bagħat in-nies għalih. Dak suppost ħareġ bada dak lilu, qedlu ngħid, x'ittebiet li suppost ħriġt magħkom. Għalli għax darba Mintoff bat minn nies għalik biex jikellmuk jħajruk tiġi magħna. L-intervista ta' James Aaron Ellul flimkien mal-eks Ministru Lawrence Gatt tixxandar il-lejla fid-9:15 fil-għaxija fuq Net Television.